Mindu tħalt fl-ewwel sena tal-Università, minn dejjem kelli interess qawwi fir-rappreżentanza tal-student u kont konxju fl-importanza li jkunu studenti proattivi fit-titjib tal-kwalità tal-Università tagħna, kemm akademika u kemm soċjali. Dawn l-aħħar fil snin jien dejjem bdiet id fit ma' diversi studenti minn kull qosma tal-Università għax nemmen li vuċi kollettiv nistgħu nwasslu l-messaġġ tagħna. SDM taqsam l-istess ideoloġija u valuri bħal tiegħi, dawn jinkludu onestà, dedikazzjoni u sens ta' viżjoni. Għaldaqstant, SDM qed tinvesti viżjoni għall-KSU biex tkompli tgħid dak li sar qabel u tkompli twassal KSU fid-direzzjoni li jistħoqilha. SDM dejjem kienet u se tibqa' inklusiva għal kull student, kemm biex tisma' l-idejat tagħhom kif ukoll biex tinkludihom fil-bidla. Dan ifisser li SDM qegħdem biex taħdem fuq dak li tixtieq inti u d-drittijiet tiegħek. Permezz tal-esperjenza tiegħi tul dawn l-aħħar 3 snin fid-diversi kumitati, fosthom 3 snin konsekuttivi fl-għaqda tal-Health Sciences bħala KPS Officer, Segretarju Ġenerali u President, nemmen li għandi l-esperjenza meħtieġa biex naraf dak li l-istudenti verament għandhom bżonn u l-kapaċità biex dan imwettqu. Li tivvota huwa d-dritt u dmir tiegħek. Vota l-SDM huwa vota għall-Kunsill b'esperjenza, Kunsill b'viżjoni għall-futur u fl-aħħar mill-aħħar Università aħjar.